L-Università ta' Malta għandha rettur ġdid u llum waqt News.mt il-kollega Roderick Zirafa iltaqa' miegħu. Intervistajna lill professur Alfred Vella. Naraw. Wara li matul ix-xhur li għaddew kien hemm diversi laqgħat ta' konsultazzjoni bejn il-Prim Ministru Joseph Muscat, il-Ministru Evarist Bartolo wkoll diversi letturi, il-ġimgħa filgħaxija ġie elett rettur ġdid. Rettur li jġieb l-isem ta' Professur Alfred Vella. Alfred Vella kien ukoll prorettur fis-snin li għaddew f'din l-amministrazzjoni tal-Università. Il-professur Alfred Vella bida l-ħajja akademika tiegħu jgħallem fil-Junior College fl-1971 minn hemm huwa mar lettur fl-Università ta' Malta fl-1987 fejn eventwalment sar kap tal-Fakultà ta' Xjenza. Baqa' jimxi l qudiem u jkun akademiku attiv sakemm sar parti mill-amministrazzjoni ta' din l-istituzzjoni. Mixxi li eventwalment waslitu biex b'mod naturali jkun wieħed mill-kandidati għar-rettur li jmiss. Kollox beda l-ħabta 3 ta' wara nofsinhar fejn hemmhekk il-kandidati għar-rettur ippreżentaw il-preżentazzjoni tagħhom bi prijoritajiet li jixtiequ li jwettqu. Minn hemmhekk ittieħed vot segret mill-Kunsill Universitarju fejn kien hemm 27 vot favur Alfred Vella u 4 voti favur Godfrey Baldacchino. Hekk kif ħareġ ir-riżultat kien mifhum li t-terminu tal-rettur ġdid ser jibda f'Lulju 2016. Il-professur Vella spjega ma' News.mt li l-ħidma tiegħu ser tkun iffukata biex ikompli evolvi dak li diġà beda jinbidel matul rettorat tal-professur Juanito Camilleri. Fil-kummenti tiegħu stqal li t-taħriġ lill-letturi ser ikompli u ser ikun qed jevolvi. Nħoss li dan il-servizz, jiġifieri li aħna ngħinu lill-lecturers tal-Università isiru għalliema aħjar għax hemm minnhom li huma tajbin diġà. Imma hemm oħrajn li forsi għandhom bżonn ftit idejat. Dan tkun parti integra mill-Università. Dan l-istess taħriġ għandu jgħin biex ikun hemm aktar għarfien ta' kif jintuża t-tagħlim diġitali biex l-Università tevolvi ma' neċessitajiet ta' kuljum. Huwa qal ukoll li permezz dan it-Teaching and Learning Support Centers ikun hemm aktar innovazzjoni fit-tagħlim fih dal-Università u bekk il-gard dwar dan għandu jonqos ukoll. Idea oħra li għadda fid-dokument ir-rettur u li tkun stabbilita id-doctoral school li tieħu ħsieb u tagħti attenzjoni aħjar lil dawk l-istudenti li qed jagħmlu d-dottorat. Dawn huma kategorija speċjali ta' studenti fl-Università il għaliex huma qegħdin jagħmlu parti importanti ħafna tar-riċerka. Imma għandna bżonn naħseb jiena naqra aktar assistenza biex huma jkollhom esperjenza aħjar milli bħalissa. Il-professur Vella stqal li għalkemm jaħseb li matul l-amministrazzjoni preżenti ma sarux żbalji kbar huwa lest li jisma' sabiex jara l-Università tieħu passi l quddiem li hemm bżonn li tagħmel. Ma naħsibx li għamilna żbalji kbar. Issa naturalment jekk se jkun hemm xi ħadd li se jiġi argumentalu jgħid li jisma' sur rettur, smajtek tgħid li ma għamiltu ebda żbalji kbar, ħa ngħidlek mela fejn huma l-iżbalji. Jien se qed nisma' u fejn għandhom raġun jekk hemm daw is-sitwazzjonijiet, nassigura li ikun hemm id-dispożizzjoni illi t-tim il-ġdid jieħu l-qudiem lill-Università anki jaqlaħħa minn xi problemi li huma perċepiti minn daw it-tagħlimi. Fost il-prijoritajiet li ppreżenta r-rettur ġdid elett Alfred Vella kien hemm l-istudenti. L-istudenti li nistgħu ngħidu li huma l-qalb ta' din l-istituzzjoni huwa bekk li Alfred Vella jixtieq li jkollhom parti integrali fil-governanza ta' din l-istituzzjoni. Il-professur Vella qal li huwa ser ikun qed jikkonsulta mal-Gvern biex jara li jkun hemm it-tibdil fil-liġi sabiex ikun hemm aktar post tal-istudenti fit-tmexxija. Vella stqal li l-istudenti m'għandhomx ikunu l-klijenti tal-prodott li qed ituhom mill-letturi, iżda għandhom ikunu parteċipi u kooperaturi. Wieħed mill-affarijiet li ħaj propellawni l-qudiem hija li nagħti lill-istudent esperjenza aħjar. Jiġifieri inħoss li t-tagħlim u allura dak li l-universitarju jagħti lill-istudent għandu ikun parti importanti ta' xogħlu u ma neħdux sodisfazzjon jekk l-istudent mhuwiex sodisfatt. Il-viżjoni tal-istess rettur tkompli tgħid li t-tagħlim fih dan l-Università Maltija jrid jibqa' jkun attwali u relevanti biex jindirizza problemi mhux biss preżenti, iżda dawk tada u pitada. Huwa bekk li jrid ikun hemm konsolidament ta' riċerka biex verament nkunu minn ta' quddiem u jkun hemm esploitazzjoni xierqa ta' dan il-proġett. Idea oħra ta' Vella hija li post l-akademiku ma jkunx biss fuq il-kampus. L-Universitarju irid ikun engaged kemm jista' jkun mal-ħajja ta' kuljum, mal-bżonnijiet li għandhom in-nies,
Għaliex l-Università inħoss li għandha tkun aġent tal-bidla anki f'termini qsar. Jiġifieri jekk billi nsemmu leħilna fuq xi issue jew oħra nistgħu nġibu xi bidla jew oħra għandna nagħmluha. U dak parti minn xogħolna mhux qegħdin nkunu nagħmlu affarijiet li mhux xogħol l-akademiku. Kienet ġimgħa dominata b'aħbarijiet dwar l-iskandlu tal-palazz tal-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenekadami. Tajna ħafna dettalji se nagħtu spunt tagħhom issa. Hello, xtaqt nistaqsik xi domandi dwar Beppe Fenekadami jekk ma jimpurtax. Nista' nistaqsik domandi dwar Beppe Fenekadami? Għaliex le? Għaddew aktar minn 2 minuti minn meta bdejna noħorġu l-istorja. Għaddew aktar minn 2 minuti. Dr. Fenekadami, meta se tilqa' l-isfida u toqgħod għal Ara ma tgħix karozza. tilqa' l-isfida u toqgħod għal problema tilqa' l-isfida u toqgħod għal tekst. Kienet ġimgħa li matula One News vela skandlu bla preċedent. L-iskandlu tal-palazz ta' Beppe Fenekadami, Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista. Beppe Fenekadami kompla jsir miljonarju kbir bis-saħħa ta' deċiżjonijiet dubjużi u li għanlu suspetti ta' abbuż fi żmien amministrazzjonijiet nazzjonalisti. Fost il-periti li ħadmu għal Beppe kien hemm Paul Camilleri, il-kuġin ta' Lorenz Gonzi, l-istess perit magħruf għall-involviment tiegħu fl-iskandli tal-konkrit inferjuri użat f'Mater Dei u f'binja buqana fl-Imtarfa. Mhux tal-li bena pixxina f'Owdizet tal-li d-dekerja ta' Fenekadami taqbes is-700 metru kwadru. Meta kellim għal-MEPA konferma ma' One News li dak permessibbli huwa ferm iżgħar minn hekk, kemm skont il-liġijiet tal-lum u anke skont dawk ta' qabel. U għal 12 sena, fi żmien gvernijiet nazzjonalisti, Beppe Fenekadami ma ħallas il-liċenzja tal-pixxina. Minkejja l-illegalitajiet il-gvern ta' Lorenz Gonzi bl-involviment dirett tal-Ministru George Pulucino daħħal il-palazz ta' Beppe Fenekadami fiż-żona ta' żvilupp. L-art b'explodit fil-valur biex minn ftit eluf saret tiswa 5 miljuni jekk irridu nkunu modesti. Esperti qalulna l-konfini ta' żvilupp is-soltu jinqataw b'uniformità. Fil-każ ta' Beppe il-linja iddur mal-proprjetà tiegħu u 2 bis-swit. Jekk dan mhux biżżejjed fl-2007, il-MEPA applikati stess biex il-palazz ta' Beppe Fenekadami jiżdied bit-tielet solar u semi-basement, il-MEPA applikat ukoll fuq xi proprjetajiet oħra. Il-Prim Ministru Lorenz Gonzi, fitra datata 8 Ottubru 2008, ċaħat it-talbiet tal-MEPA għax qalli jmorru kontra d-deċiżjoni tal-Gvern. Infatti, il-permess li nata Beppe biex ikompli jkabbar il-palazz mar kontra mimo tal-Kabinett u dan jirriżulta minn korrispondenza tal-ex Prim Ministru Lorenz Gonzi. L-ewwel reazzjoni ta' Beppe Fenekadami dwar dan l-iskandlu kienet libel kontra One News. Il-kap tal-aħbarijiet Alejandro Balzani reaġixxa billi qal li libel huwa wieħed minn sensiela ta' azzjonijiet li qed jieħdu Fenekadami u nies oħra fil-Partit Nazzjonalista bilan li waqfu milli jkomplu joħorġu dettalji dwar l-iskandlu. Bir-rapportaġġ tiegħu, One News żvela li Beppe Fenekadami sar miljonarju babbuż sfaċċat. L-assi tal-Viċi Kap Nazzjonalista jmorru oltre minn dak iddikjarat minnu u grazzi għal mod li bih ġie aġevolat tul is-snin taħt amministrazzjonijiet nazzjonalisti, illum għandu palazz li jġib il-miljuni. Dan apparti li fil-bank u f'bonds iddikjara li għandu mal-1,000,000 euro li qal għamilhom biss permezz ta' xogħol ta' avukat. Minn meta bdejna noħorġu l-istorja Beppe Fenekadami m'għamilx konferenzi tal-aħbarijiet, attenda attività politika f'Għawdex u anke ma lissinx kelma. Il-kap tal-oppożizzjoni baqa' siket anke jekk staqsejnieh domandi diretti. Hello, xtaqt nistaqsik xi domandi dwar Beppe Fenekadami jekk ma jimpurtax. Nista' nistaqsik domandi dwar Beppe Fenekadami? Għaliex le? Għaddew aktar minn 2 minuti minn meta bdejna noħorġu l-istorja.
Għaddew aktar minn 2 minuti. Il-Partit Laburista staqsa jekk dawn mhumiex l-standards li Simon Busuttil jitkellem fuqhom. Staqsa jekk kienx jaf jew kienx infurmat bid-dettalji dwar il-Palazz ta' Beppe. Jekk għamilx verifiki u jekk huwiex disgustat. Staqsa jekk jagħmilx sens l-istess Beppe Fenekadami li tant isemma leħnu kontra Bini Fowdizett jgħix f'palazz mimli illegalitajiet. Fuq kollox staqsa kif Simon Busuttil ser jiġġustifika dan kollu u jħoss li għandu jkeċċ il-Beppe Fenekadami biex ikun leali lejn kliemu stess. Ngħidlu tidveru tkun ipokrita biex inti titkellem dan il-mod. Fadlilna ħafna x'nisimgħu dwar l-iskandlu tal-Palazz ta' Beppe. Intant ser imiss l-aħbarijiet. Grazzi tal-lejla kontu magħna l-kumplament tas-sera tat-tajba.